Meta nsuq ir-rota dejjem nkun attent, nobdi dejjem il-mamma u nilbes il-helmet, hekk ma nweġġax żgur. L-iktar inċidenti komuni li naraw fit-tfal huwa fil-fatt tfal li jaqgħu minn x'imkien. Jaqgħu minn x'imkien mhux qed ngħid mill-logħli, forsi minn fuq is-sodda jew minn ġol kott, jew minn fuq xi mejda jew xi siġġu. Ħafna drabi l-iktar ħaġa li tinkwetana jekk ikunu ħabtu rashom. Ovvjament il-prekawzjonijiet li rridu nieħdu huma li noqogħdu attenti li impoġġu t-tfal tagħna f'postijiet iktar sikuri u ma naħdux for granted li mhumiex se jaqgħu għaliex ħafna drabi it-tfal naħsbu li mhumiex kapaċi jiċċaqalqu b'tali mod li jaqgħu, ma fil-fatt huma jispiċċaw jaqgħu, ovvjament nispiċċaw bl-inċident. Inċidenti li fihom tintlaqat ir-ras għandhom jittieħdu bis-serjetà. Hawnhekk qed nieħdu konsiderazzjoni wkoll inċidenti li jolqtu l-moħħ, il-qurrija u anke l-għadma tar-ras. Meta xi tfal jaħbtu rashom, x'għandu wieħed jagħmel bħala l-ewwel għajnuna? Ovvjament jiddependi il-mod li jaħbtu rashom. Jekk ħabtu rashom mitlufin minn sensihom li ħaġa li ħadd tagħmel tqabad il xi ħadd biex iċempel ambulanza. Però sakemm tiġi l-ambulanza importanti li naraw li m'hemmx injuries oħrajn, jiġifieri importanti ħafna l-onq, jekk hemm xi mitluf minn sensih ma nċaqalquhx, ma jmurx ikun hemm xi problema fl-għadam tal-onq li jista' jkun li meta nċaqalquhom aħna stess nikkawżaw iktar problemi, però ħafna drabi dan huma affarijiet rari ħafna. Jiġifieri importanti li naraw li mhux ħireġ demm, jekk ilu ħireġ id-demm ħanpoġġu xi ħaġa radba u nafsu sew sakemm jieqaf dan id-demm, jekk hemm gundalla napplikaw is-silġ jew xi ħaġa kiesħa bħal pereżempju naf xi borza piżelli minn ġol freezer, ingeżżuha ġo xi xugamanna nagħmluha fuq il-ferita. Ovvjament imbagħad nara daqsxejn x'qed jiġri. It-tifel jew tifla issa qagħmu qegħdin jibku, għajnejhom jidhru normali jew qed jitwerċu jew x'qed jirremettu, dawn affarijiet kollha l-importanti li naraw jekk qed isiru jew le. Però ovvjament dejjem tajjeb illi meta s-sitwazzjoni tkun mbagħad immillirat ruħha inkellmu tabib biex inkunu ċerti li m'hemm xejn iktar. Id-demm xi kultant ibeżza, b'mod partikolari meta jibda ħireġ b'ċertu ammont. Però jista' jkun li dan l-ammont ta' demm ma jkun xejn. Kemm huwa aktar perikolus li jkun hemm demm li jkun qed jifforma ġewwa r-ras? Din hija xi ħaġa serja ħafna. Il-moħħ jinstab ġo spazju konfini stretti ħafna. Ġifieri ikun ħireġ id-demm, dan id-demm jista' jibqa' jintela ġewwa r-ras u jinbotta partit tal-moħħ lejn naħa waħda. Ovvjament il-moħħ imexxi il-funzjonijiet tal-ġisem kollha u jekk il-moħħ ma jkunx jgħid fi spazju konnu biex ngħidu hekk, il-pressjoni ġewwa r-ras ħadd titla' iktar, u ovvjament dan ħajkollu effetti fuq il-mod kif nieħdu n-nifs, il-mod kif dak li jkun jirraġuna jista' jkollu effetti fuq il-qalb, jista' jkollu ħafna effetti li jista' jkunu serji u fl-aħħar mill-aħħar ukoll li waslu għall-mewt. Inċident li r-ras jista' jwassal biex it-tfal ikollhom concussion. Din tista' titfaċċa sigħat wara li jkun seħħ l-inċident. Concussion tfisser illi għal ftit ħin il-moħħ ma jibqax jiffunzjona kif suppost. Ħafna drabi dana ifisser li dak li jkun mitluf minn sensih u meta jiġi ftiegħu ħafna drabi dak li jkun ma jiftakarx x'ġara. Ovvjament id-dinja xi ħaġa serja ħafna u importanti li dejjem nċemplu ambulanza u dak li jkun jittieħed l-isptar għal iktar kura. Tikka aktar dwar saħħtek. Nisimgħu ħafna każijiet ta' anzjani li jibdew iħossu li qed jitilfu mis-smigħ. Riċerka li saret fl-Istati Uniti turi li l-problemi ma jkunux biss fil-widna, iżda jista' jkun hemm tibdil fl-attività li tkun qed isseħħ fil-moħħ. L-esperimenti saru f'ambjenti differenti, kemm ambjenti sikta kif ukoll ambjenti mimlija storbju. Fiż-żewġ xenarji
l-anzjani kellhom diffikultà biex jipproċessaw il-kliem u t-taħdit li kien qed jingħad lilhom. Wara li saru scans fuq il-moħħ, ir-riżulta li l-moħħ kien qed isiba diffiċli jipproċessa l-ħsejjes. Jidher li xi ċelloli fil-moħħ, aktar mal-persuna tikber, aktar jibdew jitilfu l-funzjoni tagħhom. Bekk importanti li mal-ewwel sinjali il-persuna tieħu ħsieb, ħalli bekk il-proċess isir aktar bil-mod u jiġu evitati ħsarat irreparabbli. Tikka aktar dwar saħħtek għada.